Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Eżies telespettaturi, jew inħossuna il-koll maqudin fl-imkien. Minħejju ruħna għal din l-ikla ta' imħabba li l-mulej qiegħed jagħmel għalina. Dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa qed isir ukoll b'ringrazzjament tal-familja Kassar u Borġ. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin, dawwa l-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel ta' indiema u fit-tieba tiegħek agħtina widen għat-talbhom li tagħna, int li tnissel fina xewqat tar-rabta miegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien is-Sultan Nabucodonosor qabad u qal: Sirak, Mesak u Abednego jaqgħu għamiltu l-ħsieb li ma taqdux l-allati u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jiena waqqaft. Issa ara intomx lesti li tinxteħtu fl-art u tqimu l-istatwa li jiena għamilt, ma li tisimgħu id-daq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-salterju, taż-żaq u ta' kull xorta oħra ta' mużika. Għax jekk ma tqimuwiex, tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn ta' nar iħeġġeġ. U li ma hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja. Sidrak, Mesek u Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Nabucodonosor, aħna m'għandniex għalfejn inweġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk inhu tassew hekk, Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. U mqar jekk le, kun naf, Sultan, li l-allatek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deb li jien twaqqaft maħniex se nqimuha. Imbagħad Nabucodonosor imtela bil-korla u l-birxa ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego u bħala tweġiba ordna li jqabdu forn 7 darbiet isħan mis-soltu u ried li xi ħadd mill-irġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu l-Sidrak, il-Mesak u l-Abednego u jxħtuhom ġol-forn tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabucodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsillieri tiegħu: Mhux 3 kienu l-irġiel li xħitna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: U żgur, Sultan. Iżda u reġa' u qal: Din x'biċċa hi, jiena qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-forn tan-nar, u r-raba' wieħed qisu xi wild l-allat. Nabucodonosor qabad u qal: Imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bagħat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu li jittamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna, imbierek ismek qaddis u msebbaħ. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek, imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem.
Imbierak int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet labbissi, imbierak int fil-wisa kollu tas-sema, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu, glorja u tifħir lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmluha il-frott billi jżommu sħiħ. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abraham u qatt ma konna l-sira ta' ħadd. Kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sejr ta' dnub. U l-sejr ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma liben għal dejjem jibqa'. Jekk liben jeħliskom, tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham, ma dan kollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabdietx ċart fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu u qalulu: missierna huwa Abraham. Qalilhom Ġesu: kieku kontu wulied Abraham, kontu tagħmlu bħal m'għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li jettilkom il-verità li smajt minn Alla. Dan ma għamlux Abraham, intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu: aħna maħniex ulied iż-żina, missier wieħed għandna lil Alla. Qalilhom Ġesu: li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni, għax jien ħriġt u ġejt minn Alla, għax jien ma ġejtx minn rajja, imma kienu li batni. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum kompli anke ma dak tal-bieraħ. Naraw dawn il-ħafna argumenti bejn il-Lut u Ġesu. Ġesu jipprova jiftaħ l-għajnejn tagħhom u l-għajnejn mhuwiex l-għajnejn tal-ġisem imma l-għajnejn tal-fidi, tal-qalb, u huma jibqgħu dejjem iġibu skuża billi jargumentaw u jaqgħu 1000 ħaġa. Kemm dan nagħmluh ħafna drabi aħna wkoll fil-ħajja tagħna eżies. Kemm drabi minflok ma nisktu u nisimgħu sew x'inhu tgħid li Alla bl-istorja tal-ħajja tiegħi, bis-sitwazzjoni li fija ngħix. Kemm drabi ninfixlu billi noqogħdu nargumentaw u rridu nkunu nafu imma għaliex u kif ġadra dan u kemm ħandumu u x'inhu jagħmel u fejn mar Alla. Kemm il-Vanġelu kif ukoll il-qari juruna ħaġa waħda. Li min jemmen falla, min jemmen f'Ġesu fil-kelma tiegħu, dik il-kelma teħilsu. L-ewwel qari rajna kif dawn it-tliet żgħażagħ ġew meħlusa min-nar li fih intefgħu. In-nar mhuwa xejn għajr simbolu ta' dak li joħloq fina id-dnub. Id-dnub fil-ħajja tagħna eżies jaħraqna, ikisserna, ineħħilna il-paċi ta' qalbna. Kejjew għalhekk aħna wkoll nitolbu l-mulej Alla
Biex kif qalilna anki Ġesu fil-Vanġelu ġabilna l-eżempju ta' Abram. Abram emmen, it-tama kontra kull tama. Imma mexa fuq il-kelma ta' Alla. Jew nitolbu l-mulej biex jatina l-grazzja l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex li u lilek ta' kull jum jatina l-qawwa li kull ġurnata nibnuwa fuq il-kelma ta' Alla. Ħuti eżjes nitolbu biex aħna ukoll nitalmu inħarsu il-kelma tal-Alla b'qalb tajba u sinċira. U ngħidu flimkien tkun mulej il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Tkun mulej il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja ta' żminijietna nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex dawk li jibatu l-inġustizzji minħabba l-kuxjenzi tagħhom jiġu meħlusa mill-verità li xandru. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex iż-żgħażagħ tagħna jgħixu ta' bnedmin ħielsa u jiġħdu kull manipolazzjoni u sfruttament tal-età żagħżugħa tagħhom nitolbu. Mużbieħ għal riġlejna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju inti tkompli twassal il-kelma tiegħek permezz ta' Omna Marija. Għamil li dawk kollha li jiġu ifittxuk jilqgħu il-kelma tiegħek. Bierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u l-dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier dawk li jittamaw fik, eħlisna mill-qerq giddieb tax-xitan u dawwalna bil-kelma ta' ibnek u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju imqaddes imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa wkoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq, niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek.
meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu bil-qaddissin kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton u mal-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubijiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubijiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Namlu fl-imkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Dejjem nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Il-mistieri qaddisa li jirċivejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu lil qlubna mill-ġibdiet ħżiena u jwettquna u jħarsuna għal dejjem bi Kristus jedra. Mill-ġdid infakkarkom u nappellalkom biex tinaqdu magħna nhar id-duluri propju minn dan is-santwarju fis-7:30 ta' filgħaxija l-Isqof Anton Tewma sejjer imexxi it-talba għażiża tal-Via Matris, talba li fija nikkontemplaw is-7 duluri ta' Omna Marija. Din iċ-ċelebrazzjoni, dan il-mument ta' talb sejjer ikun imxandar fuq Shake TV kif ukoll fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju ta' Pinu u tad-Djoċesi ta' Għawdex. Ngħidu flimkien 3 Avamarijiet kif talbitna il-Madonna ta' Pinu minn dan il-post
u impoġġu hekk taħt il-ħarsa tagħha il-frontliners kollha u l-morda kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.